Ġesu telaq lejn il-għolja taż-żebbuġ. Imma l-għada qabel is-sebb ħraġa mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdejh u qagħad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu: Mallem, din il-mara nqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnalna biex nisa bħal dawn inħaġġruhom. Inti imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh, ħalli jkollhom fuq ix jixluh. Imma Ġesu dbaxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Billi dawn baqgħu jistaqsuh, qam dritt u qalilhom: Min fostkom u bla dnub jitfaħħa hu l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħuh jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor ibda mix-xjuħ. U Ġesu baqa' waħdu mal-mara, wieqfa fin-nofs. Qam dritt u qalilha: Dawk fejnhom mara? Ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Mela anqas jien ma nikkundannak, qalilha Ġesu. Mur u millum il-qudiem tidnibx iżjed.